Fl-aħħar sentejn il-Gvern Malti ffirma iżjed minn 50 ftehim kollettiv bl-aqwa kundizzjonijiet u pagi għal ħaddiema fis-servizz pubbliku. Tixed dan informazzjoni li nkisbet bħala parti mill-proġett f'design sekonda ta' One News li xandar fuq il-pjattaformi soċjali kollha tagħna. Fost dawn il-ftehimiet kollettivi l-akbar wieħed u dak għal ħaddiema kollha tas-servizz pubbliku li sarraf iżjed minn biljun euro fuq medda ta' 6 snin. Minnu gawdew ma' 33,000 ħaddiem fil-kategoriji kollha. Ftehim kollettiv b'saħħtu ieħor kien dak f'Mejju tas-sena l-oħra għall-edukaturi tal-Emkast fejn itigawdu minn żidiet b'saħħithom fil-pagi u kundizzjonijiet aħjar biex bekk baqgħu jingħataw l-aqwa servizz possibbli lill-eluf ta' studenti fil-kulleġġ. Aktar riċenti ġie ffirmat ftehim settorjali fl-ikbar investiment fil-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fost oħrajn dan il-ftehim b'saħħtu qed jagħti allowance ta' 1,500 euro u żieda minn tal-inqas ta' 2,200 euro fis-sena għal kull uffiċjal. Dan apparti l-aqwa kundizzjonijiet tax-xogħol f'dan il-korp importanti għal pajjiżna. F'April li għadda wkoll ġie ffirmat l-aqwa ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qrati f'pass importanti lejn it-tisjieħ tal-operat fil-qasam tal-ġustizzja. Dwar dan One News tkellem mas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja li qalinna li dan hu riżultat ta' sew b'saħħtu fil-qasam tax-xogħol f'Malta u spjega kif fil-ġimgħat li ġejjin se naraw 10 ftehimiet kollettivi oħrajn li se jiġu ffirmati. Fil-ġimgħat li ġejjin, ġifieri nikkalkula ġimgħatej u tliet ġimgħat sa massimu, għandna 10 ftehim kollettiv oħra. U dawk huma kollha titjib tal-kundizzjonijiet tax-xogħol u l-pagi u l-istrutturi tal-pagi. Buġejja saħaq li minn barra ftehimiet kollettivi li jiġu ffirmati mal-Gvern hemm dawk mal-privat li wkoll isaħħu l-operat tax-xogħol lokali.